Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech huwa kompliċi mal-Europarlamentari Nazzjonalisti Roberta Metsola u David Casa fil-ħsara li qed jippruvaw ikomplu jagħmlu lil Malta. Dan kien il-messaġġ ewlieni f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista, indirizzata mill-kap ta' delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Miriam Dalli u d-deputat Laburista Ian Castaldi Paris. Iż-żewġ keliem annutaw li Roberta Metsola u David Casa kuntenti jaqbżu għal pajjiżi oħra milli jaħdmu favur Malta. Il-deputat Laburista Ian Castaldi Paris tkellem dwar meta din il-ġimgħa Metsola u Casa għażlu li jaqbżu għal Bulgarija meta vvutaw kontra rapport tal-Parlament Ewropew li jikkundanna il-korruzzjoni fil-Bulgarija. Sansitra Metsola resqet numru ta' emendi biex ittaffi mill-qawwa tad-diskors użat fir-riżoluzzjoni fil-konfront tal-Bulgarija. F'dan kollu, id-deputat Laburista qal li Bernard Grech huwa kompliċi. Dak li qed jagħmlu David Casa u Roberta Metsola huwa żgur bil-barka ta' Bernard Grech. Għaliex li inti jkollok kap tal-Oppożizzjoni li jistħi jgħid li huwa Malti, dik tfisser ħafna. Aħna bħala Maltin ma nistħu qatt ngħidu li aħna Maltin, però nagħmlu minn kollox biex barra minn xtutna niddefendu isem pajjiżna. Il-kap ta' delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Miriam Dalli fakret li l-istess Europarlamentari Nazzjonalisti iddefendew lill-Ungerija meta fl-2017 Roberta Metsola kienet ivvutat favur riżoluzzjoni biex ma tintbagħatx delegazzjoni fl-Ungerija biex tinvestiga s-sitwazzjoni. Fl-istess waqt għamlet minn kollox biex f'Malta inkunu kkundannati. Iżda din il-ġimgħa Miriam Dalli qalet li sfortunatament għal Casa u Metsola fl-istess ħin li kienu qed jaqbżu għal Bulgarija u jaħdmu kontra Malta, il-Kummissjoni Venezja rikonoxxiet il-ħidma li qed issir f'pajjiżna biex jissaħħu l-istituzzjonijiet. In-nies jippretendu li jekk verament Roberta Metsola u David Casa jemmnu fid-demokrazija u rule of law, allura juru li jemmnu f'dan fil-konfront tal-pajjiżi kollha. Issa il-maskri waqgħu għaliex jidher bl-aktar mod ċar li Roberta Metsola u David Casa jinteressom biss li jkunu partiġani u jikkritikaw lil pajjiżna sempliċement għaliex illum il-ġurnata hemm gvern li ma jappartjanix għal partit politiku tagħhom.